8 ta' Ġunju, Beata Marija Droste zu Vištering, reliġjuża, għexet bejn l-1863 u l-1899. Twildet fit-8 ta' Settembru f'Munster fil-Ġermanja minn ġenituri nobli. Kienet tewmija magħha Max. Omma nislet fiha imħabba kbira lejn il-qalb ta' Ġesu. Ta' 18 sena għamlet l-ewwel tqarbina u l-griżma tal-isqof u ħasset ix-xewqa li ssir reliġjuża. Daħlet mas-sorijiet tal-Bon Pastur f'Munster fl-1888 meta kellha 25 sena u tawa l-isem ta' Swor Marija tal-Qalb Divina. Sa minn meta kienet għadha novizza ħasset lil Ġesu isejħilha biex tkun qrib il-qalb tiegħu u talmet kif tħaddan id-tbatija. Kienet devota kbira tal-Ewkaristija u sikwit kienet tħoss messaġġi mistiċi. Fl-1864 intbatet Lisbona u ftit wara saret is-superjura fil-kunvent ta' Oporto fil-Portugal. Sentej biss wara mardet ħafna u bekk setet tirċievi lil Ġesu Ewkaristija kuljum bħala vjatku. Dak iż-żmien ma kienx permess tqarbin ta' spiss, imma f'waħda mill-intimitajiet tagħha ma' Ġesu u wriha kemm kellu xewqa kbira li jingħaqad aktar mal-erwieħ permezz tal-Ewkaristija u xtaqa li tagħmel minn kollox biex dan iseħħ. Ġesu irrevelara wkoll ix-xewqa li tibda id-devozzjoni lejn qalb imqazza billi l-erwieħ joffrulu post f'qalbhom u jikkonsagraw ruhom lejn il-qalb imqazza. Fl-1897 irċeviet l-ordni minn Ġesu biex tgħid li l-Papa jikkonsagra l-umanità kollha lill-qalb imqazza ta' Ġesu. Iżda kien biss fl-1898 li hija ingħatat il-permess li tikteb bruma lill-Papa il-Jun 13. Hija qatt ma rċevit tweġiba għall-ittra tagħha u għalhekk sena wara reġgħet bagħtet ittra oħra. Tid-darba it-talba intlaqet u l-Papa aċċetta li jikkonsagra id-dinja lill-qalb ta' Ġesu fil-11 ta' Ġunju tal-istess sena. Imma Swor Marija Droste qalbet Allar u mietet waqt li kienet qed tipprepara għal festa solenni tal-qalb ta' Ġesu. Hija mietet fit-8 ta' Ġunju tal-1899 u ġiet ibbeatifikata mill-Papa Pawlu VI fl-ewwel ta' Novembru tas-sena 1975. U aħna, fiex aħna fid-devozzjoni tagħna lejn il-qalb imqazza ta' Ġesu li jixtieqna nitqarbnu u nitqarbu miegħu permezz tal-Ewkaristija. San Piju 10 il-Papa tal-Ewkaristija jgħidilna li l-Ewkaristija hija l-aktar ħaġa nobli u għolja għaliex għandha bħala oġġett lil Alla nnifsu esseri l-aktar nobli u għoli. Hija l-aktar ħaġa li lilna tqawwina għaliex tagħtina l-awtur tal-grazzja u l-aktar ħelwa għaliex ħelu hu l-mulej tagħna. Id-devozzjoni lejn l-Ewkaristija flimkien mad-devozzjoni lejn il-Madonna hija devozzjoni tas-sema għaliex hija devozzjoni li għandhom l-anġli u l-qaddisin tas-sema. Tgħidilna Santa Ġemma Galgani, ġib quddiem għajnejk skola ġewwa l-ġenna, titgħallem tħobb biss. L-iskola hija ċenaklu li mgħallem hu Ġesu, id-duttrina tiegħu hija ġismu u demmu. L-Ewkaristija hi Ġesu imħabba tagħna, għalhekk l-Ewkaristija hija s-sagrament tal-imħabba u tal-imħabba fil-milja tagħha. Fiha jinsab Ġesu ħaj u veru li huwa Alla mħabba, dak Alla li ħabb lil tiegħu li kienu fid-dinja ħabbhom għall-aħħar. Ġwanni kapitlu 13 vers 1. Dak li ma jħobbx ma jarafx lil Alla għax Alla huwa mħabba. L-ewwel ittra lil Ġwanni kapitlu 4 vers 7. L-Ewkaristija tirrappreżenta l-aktar espressjonijiet profondi u għolja ta' mħabba. L-imħabba misluba, l-imħabba li taqqat, l-imħabba li tagħti qima,
l-imħabba li titlob. Ġesu Ewkaristija huwa imħabba misluba fis-sagrifiċċju tal-Qudiesa fejn tiġġedded l-offerta tiegħu għalina, u imħabba li ġġib l-għaqda sagramentali u spiritwali fejn isiru ħaġa waħda meta nirċevuh fl-Ewkaristija, huwa l-imħabba li nofru bħala qima għaliex huwa offerta ta' adorazzjoni lil Alla l-Missier, huwa l-imħabba li titlob għaliex permezz tiegħu u bih u fih aħna naqdu t-talb tagħna u npoġġuh f'idejn Alla biex jismana. Lil Ġesu jiġi joqgħod fir-ruħ tagħna ifisser li aħna tiegħu. Ekku saltna perfetta ta' mħabba, jikteb San Pietru Guglielmo Eymard permezz tal-Ewkaristija f'kull min għandu qalb safja iseħħ dan ir-renju perfett ta' mħabba li jressaqna lejn it-tabernakli mqazza u jaqadna ma' Ġesu ostja b'umiltà u mħabba. Ġesu fl-Ewkaristija jagħti lilu nnifsu għalina bħala is-sagrifiċċju b'umiltà u mħabba infiniti. San Franġisk meta jitkellem fuq l-Ewkaristija jgħid li hija ħaġa li taġbek meta tilmaħ liben Alla u Alla nnifsu, is-Sinjur tal-Univers, jumilja ruħu u jinħeba taħt ix-xbija tal-ħobs għall-għejxin u l-faraġ ta' ruħna. Araw ħuti, kemm Alla umilja ruħu, għalhekk ersqu biex tilqgħu lil dak li jaf kollox fuqkom. San Alfons de Liguori kompli jżid kemm hu invenzjoni ta' mħabba is-Santissimu Sagrament li taħt il-figura tal-ħobs irressaqna lejh biex inħobbuh u nsibu lil dak li jixtieq jiltaqa' magħna. Ġesu Ewkaristija huwa triq sigura li tmexxina lejn il-Missier, flimkien ma' Marija l-Om Divina tiegħu u s-saċerdot li kuljum jagħtihulna fis-sagrifiċċju tal-Qudiesa. U int, kemm qed tirċievi lil Ġesu ta' spiss bruħ safja fl-Ewkaristija ħalli din tkun għalik is-sors li minna jkollok il-qawwa li tgħix ħajja tajba u qaddisa. Talba, lej dejjem preżenti magħna fl-Ewkaristija. Inti rid li l-Beata Marija twassal il-messaġġ tiegħek li tixtieq li l-bnedmin ikunu jistgħu jirċevuk aktar ta' spiss u li jarfu jsibu f'qalbek dik li mħabba tħeġġeġ li trid issalvana. Għamel li aħna nitħeġġu biex niġu niltaqgħu miegħek ta' spiss u nirċevuk bil-qima. Nitolbuk dan bi Kristu Sidna. Amen.